L-uċuħ tar-raba li jipprovdu sorsa ikel għan-nies u l-bejjem tnaqru mal-modija ta' żmien biż-żieda fil-bini. Sitwazzjoni li tarqet aktar bil-beħ tar-raba skopijiet rikreattivi, kif spjega Malcolm Borg, President tal-Aqda Bdiewa Attivi. Nazzarda ngħid li kważi kellna emeroġija ta' raba li għadda mis-settur agrikolu għal setturi oħra jew użi oħra mhux produttivi u allura twassal għal prezzijiet għoljin ħafna tar-raba. Dan ikkonfermah Joseph Xiberras li flimkien ma' martu ilu għomru jaħdem l-uċuħ tar-raba tiegħu fil-Mosta. Bħalissa naqra diffiċli għax l-art talat għolijat ħafna l-art. Ma nufx, diffiċli biex tixtri. Problem oħra li qed tinqala hija li min jixtri l-art tal skop rikreattiv kultant ma jkunx konxju x'tinvolvi l-ħidma agrarja madwaru. U anke qed naraw ukoll numru ta' konflitti bejn il-bdiewa li waqtilhom żogorthom jaħdmu r-raba u l-ġirien il-ġodda li forsi ma jkunux jafu għax deħlin li jkollhom post ġo żona rurali, ġifieri l-imtejjen, forsi il-bidwi ferrex id-demel u japplika l-bex, eċetera. Bir-regolament il-ġodda, ir-raba kollu li jinsab barra ż-żona tal-iżvilupp irid jiġi reġistrat mal-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta u jinħadem minn tal-anqas darba f'sena, flimkien ma' miżuri oħra biex titħares is-saħħa tal-ħamrija. Ma tistax iddaħħal inġenji fil-ħamrija mxarbax, tagħmilha jena għalija nsibni nagħmilha l-ħsura il-ħamrija. Mhux sewwa ddaħħal inġenji tkun imxarba ħafna l-ħamrija. Ħaġa li għamilna fix-xitwa xahar ma netlux fir-raba. Waqt li l-bdiewa jafu sew kif jieħdu ħsieb il-ħamrija tagħhom, kien hemm bżonn ta' dawn ir-regolamenti għal min mhuwiex f'dan il-mistier. Kien pass tajjeb qed nisperaw li huwa l-ewwel pass minn ħafna biex nimmaneġġjaw ir-raba tagħna, r-raba tal-pajjiż b'mod aħjar. Is-Sur Borg esprima t-tama li issa jiġu indirizzati kwistjonijiet oħra marbuta mas-suq, il-prezzijiet, l-ilma u l-qbiela. Problema oħra hija d-disponibilità tal-bexx, riżultat taċ-ċokon tas-suq Malti. Bejn il-bexijiet li qed jinqataw u l-bexijiet li mhumiex jidħlu f'Malta, l-għażla għall-bidwi biex ifejjaq il-prodotti tiegħu qiegħda tkun waħda limitata ħafna. Qal li dan qed joħloq kompetizzjoni inġusta l-bdiewa Maltin u appella biex jintlaħaq qbil fuq livell Ewropew għall-importazzjoni tal-bexx.